Insellmilkom u nilqakom għall-aħħar ikla tajba ta' din is-sena. U jien iddeċidejt li nagħmel l-ikla tajba llum ma' ħadd Dr. Frank Farrugia, wiċċ familjari magħkom tal-ispettaturi u llum però ħalli nsiru nafu daqsxejn il-Dr. Frank minn aspett differenti. Alright, Dr. Frank. Iva, kif inti? Tajjeb ħafna. Tajjeb. Grazzi tal-istedina. Jien qabel xejn nistiednek naraw naqra xi tħobb tiekol. Dak il-menju tal-Aroma xi tħobb tiekolek bħala starter, main course u deserta. Għażel ir-rigal. Nibda bis-soppa. All right. Għax ommi kienet darritna bis-soppa. Ovvjament naħdu soup of the day. Tajjeb. Biex is-soppa tal-ġurnata. Is-soppa tal-lum hija broccoli soup, soppa tal-broccoli, is-soppa tal-ġurnata. Tajjeb. Biex nżommu healthy nieħdu salmon steak. All right, tajjeb. Tieħu patata miegħu jew le? Vegetables nimmaġina. Aħjar vegetables, ftit. Vegetables u ftit patata tajjeb. U deserta. X'se tieħu deserta li tixtieq inti? Tieħu fruit salad biex tibqa'. Onestament fruit salad aħjar. Vera? Vera, fruit salad. Tajjeb. All right, mela dik li kla ħalliħu Dr. Frank, għandna 5 minuti ċans u għandi ħafna mistoqsijiet għalik. Spar. L-ewwel waħda, inti magħruf bħala it-tabib taċ-ċajt għax tħobb tajt iċ-ċajt. Kif bdiet di taċ-ċajt? Ħanibdew mill-bidu. Din jiena qatt ma kont naf ngħid ċajta. All right, kif tallim tajt iċ-ċajt? Din kienet kollu torta Rej Kallejja. Nselmu minn hawn ir-Rej, tajjeb. Għax niftakar issa ilu xi 15-il sena li bdejt nagħmel it-television. Dan Rej kellu programm ta' wara l-ofsinhar li kien ikollu t-tabib u jagħmel nofsija jparla u jkun hemm il-live calls. U dan Joe Greg Kattart insellem-lu t-tabib kien famuż għaċ-ċajt tiegħu. Xi daqqiet anke daqsxejn goff, ġifieri mhux tat-television. U Rej għalli issa titkompli t-tradizzjoni. Għalli jekk trid in-nies jibqgħu jiftakruk, għalli mhux se jiftakruk bil-paroli tgħid fuq il-mediċina, imma jekk tgħid xi ħaġa differenti milli s-solti jagħmel tabib, in-nies jiftakruk. U fil-fatt vera x'kull meta nkun għaddej fit-triq. Għajdli xi ċajta. Mela l-aħħar ta' dil-intervista irridek tgħidli ċajta, tajjeb qed ngħidlek minn issa. Mhux dejjem hekk. Mhux talli hekk, talli jkun hemm min jiġi jgħidli ċajt biex ngħidu. Biex tajt iċ-ċajt. Biex ngħid iċ-ċajt. Tajjeb, inti propja għawċi. Twilit għawdex, timmissja għawdex, timmissja li ma tgħix ġo għawdex. Jien l-għawdex inħobbu u gburi li jien għawċi. Infatti, meta nkun għawdex il-lingwa taqleb. Kellimni ftit żgħira b'għawċi kif qegħdin. Taf li diffiċli ħafna, xint tkun ma' għawċi taqleb mingħajr awtomatik. Xint qed mal-Maltin, għax jiena qabel kont nitla' ħafna ma' missieri Malta ta' żgħira ta' 10 snin dejjem kont nitla' Malta, allura kont dejjem nimita l-Maltin. Titkellem bil-Malti. Bil-Malti, eżatt. Allura diffiċli ġifieri biex taqleb ċumpaq. Le, ġifiri għawdex joġoben ħafna ġifiri għand il-familja, għal-kem issa noqgħod Malta, dejjem niprofa nsib skuża biex ninżel. Tajjeb, all right. Inti miż-żewġ u għandek ġiex tfal. U żewġ subien, kemm għandhom żmien? Mela wieħed għandu 18 u l-ieħor għandu 14. U l-kbir qed ikompli fuq il-mediċina wkoll. Ħajjipprova. Għalkemm iktar ħobb il-karozzi. Imma kont influenzajt li tfal tiegħek biex ikomplu fuq il-linja tiegħek kienet xi ħaġa importanti ta' priorità għalik li tfal ikomplu fuq il-linja tiegħek? Laqgħa xejn. Il-kbir, ta' 12 sena, għalli rid nibli Tesla coil. Għetlu dak Tesla coil. Tesla coil komplikat biex tagħmlu ġifieri biex tagħmel l-elettriku ġifieri xi ħaġa li kien ivvinta Tesla xi 100 sen ilu ġifieri. Ġifieri minn dejjem kienet ġo fih ix-xjenza, ma daħħaltilu xina ġifieri. All right. U issa ovvjament ma nimmaġina li kontent li ħalli jkompli. Tieħu pjaċir u tkun bdejt xi ħaġa, tkun bdejt klinik jista' jkompli xi ħadd ieħor, dejjem tieħu pjaċir. Għalkemm il-mediċina fija tagħha, ġifieri, ħafna sigħat ta' xogħol, mhix bħal xogħol ieħor, tgħid tagħmel dawk it-8 sigħat u għaft. Aħna ttobba ħafna drabi bla ma trid. Jkollok taħdem is-sibt, il-ħadd, bil-lejl, imma hija l-qalbi l-professjoni tiegħi. L-ingravajjiet. Mela, l-ingravajjiet minn dejjem kont inħobbhom. Nimmaġina inti żgħir twilid bl-ingravata. Għax dejjem narak bl-ingravata,
Meta Motor tara jkallejja wkoll, ġifieri. Għalfejn. Għax xin bdejt kolli ta' jizbih għalli messek tkompli ta' u collection minn xi 50, illum talat xi 500. Għandek 500 ingravata. Bizbis tal-miliet naħseb hemm xi 60 waħda. U kif tfejt poġġihom, kif joqgħdu 500 ingravata u kif tkun taf fejn qegħdin? Għax biex issibhom. Dik mhix problema tiegħi, dik problema tal-mara. Fidejn il-mara dik. Fidejn il-mara eżatt, ix-xogħol id-dirty work. Fidejha. L-ikbar xewqa li għandek u għadek ma wettax, għandek xi xewqa partikolari? Xewqa li la ġejja xi darba Liverpool jirbħu lik jerġgħu. Għax inni dal-aħħar 20 sena għax jien akkanite għal-Liverpool. Għal-futbol. Għal-Liverpool ma partikolari. Kull ġimma li tiġi meta jiġi s-sibti u l-ħadd. Min jaf kemm l-ingravata għandek tal-Liverpool. Kull waħda li joħorġu nixtrija. Il-xewqat tiegħi huma xewqat sempliċi li il-familja tiegħi tibqa' b'saħħitha, jien mhix bniedem li nipprova ikolli ħafna xewqat li ma nistax inġibhom, imma jekk it-tfal jirnexxu għalija Biżejjed. Biżejjed. Qed issemmi l-familja inti wieħed minn 8 tfal qegħdin 8 aħwa. Kif kienet it-tfulija tiegħek? Ġa Għawdex bejt minn aħwa. Kif fi żmieni Għawdex kien post ġifieri li tħallit ċavetta fil-bib, ġifieri qasbis anke bil-lejl ġifieri jgħaddilek minn moħħok li xatt ħajjidħol id-dar. Konna indipendenti, ma kien hemm biża ta' xejn, konna noħorġu nilabu fl-eliqi, darba waqajt ġoddemel. Ukoll? Konna ġifieri avventurużi ħafna u post li għamlek indipendenti. X'tippreferi dar jew illum? L-aħħar mistoqsija x'tkada l-ħin tgħiduli. Daqsxejn diffiċli. It-tfulija però ta' dar jew it-tfulija tal-lum taħseb? It-tfulija ta' dari konna aktar attivi, konna aktar ninterattjaw. Imma llum jinterattjaw mid-dar, ġifieri bil-chatting u hekk tkun qisek qisu qiegħed miegħek ġifieri. ċajta tal-aħħar tas-sena, ċajta qasira? Tas-sena. Mena, kien hemm waħda insomma u din flaxija bdiet titlob, qaltlu mulej. Qaltlu jekk jogħġbok ir-riżoluzzjoni għas-sena d-dieħla li s-sena d-dieħla l-akkawnt tal-bank tiegħi ikun oħxon u jiena nkun irqija. Qaltlu imma tħawwaġ bħalma ġara dis-sena li nqaleb kollox. L-akkawnt kien irqiq u jiena ħsilt. Tajjeb. Naħseb di waħda mir-reżoluzzjonijiet ta' ħafna. Jien nixtieq nirringrazzjak tal-għax tajt li sedina tgħin nixtieq nawguralek ħafna affarijiet bih ovvjament tas-sena ġdida kemm mill-lat professjonali u anki fil-ħajja personali nixtieq nawgura lilkom ukoll dak kollu li tixtieq qalbkom, però jien ħalli narakom dal-waqt. Għax għamilna filmat verament interessanti ta' uħud mill-aqwa VIP houses li kellna f'din l-iskeda djar tal-personalitajiet jiena dħalt fihom u qallibt kemm flaħtu intom dal-waqt ħalli taraw dan il-filmat ibqgħu magħna għal dan u ħafna intervisti ma' aktar personalitajiet. A Christmas city is